tal-ġurnata u għal daqstan sena d-durrirni fidejn Chris Falzon. Chris, fidejk. Grazzi Mario u Pablo, illum ser nitkellmu ma żewġ persuni illi sal-ġimgħa li għaddiet ħanejtek kienu fuqhom kulħadd fejn jidħol l-isport il għaliex kienu qed jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-kampjonati Ewropej tal-pool illi saru fl-Irlanda u t-tim Malti ta' taħt il-25 sena rebaħ dawn il-kampjonati Ewropej flimkien ma' Dejan Grek li llum huwa wkoll iċ-champion Ewropew li rebaħ f'din il-kompetizzjoni. Grazzi li l-Krajn Pizani, Noel Kassar, li tinsabu miħaj tal-ħodu, Ryan li huwa wieħed mill-players fil-waqt li Noel inti l-team manager. Xtaqt nibda bik, bħala team manager, x'ikun xogħolok? Tmexxi lit-team, tmexxi lill-players, xi tkun eżatt? Tmexxi t-team ovvjament, imma niżomm it-team magħhud b'armonija ferriħija u kif taqbad tgħid. Jaħsli jiġi xi logħob ħażin. Zomma ma' qodim, li ma' jitilfux razom, li biex jazbu għal-frame li jmiss, għal-loba li jmiss. Zomma ma' qodim u ferreħija. U kif jiġi teċis, kif ħajkun il-format il-team? Per eżempju, fil-team tal-Under 25, din id-darba kellna l-Ryan kien hemm ukoll Dejan Grek u kif ukoll kien hemm Alessio Magro. Kif jiġi teċis l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pool, il-players bejnietom? Le, daw jisiru numru ta' rankings individwali matul is-sena. Sawa mbagħad bil-punti minn kunu l-ewwel tlieta jintażel timej u fejn mbagħad it-tliet tara wara kif kien hemm għażelna timbi li wkoll tara semifinal tal-Ewropej. Fil-fatt fuq it-televiżjoni din naraw il-filmati mill-finali l-aħħar logħba ta' Malta kontra l-Irlanda. Biss Ryan, ħanejtek ma bdejtux daqshan tajjeb għaliex kontra t-tim Malti B tliftu l-ewwel logħba. Kien xokk illa għaliex kif qed jgħidilna Noel jekk dan huma skont il-klassifika kif tkunu fir-rankings suppost it-tlieta ta' tim B kienu inferjuri għalikom bħala tima. Tim Marta tim B għaw Marta u lever tajjeb ħafna fil-pool, jiġifieri Marta tim B għandhom lever tajjeb ħafna, tliet plejers intgħażlu, tlifna 5-4, però xorta ma ħallejniex nitfixklu, anzi użajnija bħala motivazzjoni iktar biex noqogħdu moħħ hemm mal-lob li kien imisna. U hekk ġara x'irbaħnihom rebaħna l-lob kollu ta' wara dik kemm tlifna l-aħħar logħba ma' t-tim tal-Irlanda li mbagħad irtqajna final miegħu. U għaddejna tnejn li aħna ġejna semifinali magħhom stess irġajna ma' Malta tim B u did-darba rbaħnilhom fis-semifinali u wasalna sal-finali. Ser nitkellmu dwarhom dawk is-semifinali u l-finali, biss bejn it-telfa ma' Malta tim B sakemm wasaltu sas-semifinali rbaħtu lill-Irlanda B 5-4, mbagħad irbaħtu lill-Iskozja 6-3, lill-Ingilterra B 7-2, lill-Ingilterra A 6-3 u lill-Irlanda ta' fuq 5-4. Għal daqstan tal-lura wieħed jista' jgħid il-livell tal-pula u Malta u absaħtu ħafna meta kkumparat ma' pajjiżi oħrajn li appartiri huma ħafna akbar minna li daw għandhom anka forsi iktar faċilitajiet u iktar ċans li jikkompetu fuq livell internazzjonali. Eżatt, hawn Marta u livellu għala ħafna fil-pool, jien għalija l-Martin nilagħbu mad-dinja kollha, jiġifieri, hawn livellu għala ħafna u Marta, jiġifieri easy titlef mal-Martin stess. Noel, xiexie jfisser dan għalina bħala Maltin, għalik bħala team manager li kollok timijiet semmejna kemm it-tim Malti u kemm it-tim Malti belli jibqgħu tnejn logħba waħda wara l-oħra u jaslu tnejn li huma sa semifinali. Sodisfazzjon kbir hu. Għaw il-livell l-oħra kif qed jgħid saf kif qal sew tajjeb rajin. Aħna qed jisħa ġoħra wara l-ġurnata xogħol li jdimu wara training il-plejers tagħna mhux bħal ta' barra u barra xogħolhom biljar biss. Ġviri l-soddisfazzjoni huwa kbir ħafna. U għandek ukoll il-fatt li barra meta jkollu hemm kompetizzjonijiet tista' sejħilhom internazzjonali, daw ikun faċli għalihom sa ċertu punt li jivvjaġġaw biex tmur mill-Ingilterra sal-Iskozja mhijiex daqshekk problema biex minn Malta tmur sal-Ingilterra. Allura naħseb dik tagħmilhom iktar faċli illi jkomplu jitħarġu. Mhux hekk il-competitions barra inkollu għaddejjin u qed jitilgħu plejers Maltin ukoll jikkompetu barra u qed iġibu riżultati tajbin ukoll. Għanna level biex nilabu maħħom. Ryan, il-fatt li l-axħar loba li kelkom qabel mortu għas-semifinali kienet kontra Irlanda A u tliftu pjuttost kienet naqat elfa kbira, titlift minja b'wieħed. Miex daqstan sabiħa, ġara eżatt. Noqqas ta' konċentrazzjoni, rħejtu xi ftit?
Tlifna t-minja bujħet l-axħar loba, pero konna d-dejna t-nejli jahna mill-gruppi, konna nafu l-għedin fil-semifinali, xorta ma xtaqnix nitilfu, speċem hemm dak ir-riżultat. Pero l-loba mhux dejjem l-istess, daqqa tiġi favur, daqqa tiġi kontra. Dak kien ġiet kontra ħafna, tlifna t-minja bujħet, għedna ma ġara xejn, u għamilni aktar jeli jekk niġu kontrihom fil-finali, nipprofaw impattujilhom iktar. Biex nirpulhom ħabba dik it-telfa li tlifna magħhom. Qed li qedtu ma ġara xejn bejniethom, biss f'moħħkom ma jkunx hemm dawk id-dubji apparti lit-telfa mal-Irlanda. L-imbagħad tiġi fis-semifinali qed tilgħab terġa' kontra tim Malta belli tlift miegħu l-ewwel logħba ma jiġux dawk id-dubji li jisma' ara terġa' tiġrilna di? Jiġuk naqa' dubji imma kull logħba fija l-istorja tagħha inti tittipprova l-pool irid ikollok memorja qasira li titlef. L-logħba ta' wara jisek ħatarġa tibda mill-bidu logħba ġdida. Dik il-mentalità tal-pool, jiġifieri mhux titfixkel ħabba t-telfa jew xi ħaġa. Tiġi logħba ġdida, jisek ħatibda mill-ġdid. No, il-kemm huwa faċli psikoloġikament kif qed jgħid trajjen illi inti labt logħba tlifta mort għall-logħba ta' wara l-frame ta' wara u jisu ma ġara xejn ftaq qabel. Mhux faċli hu. Titneħħiha minn moħħok mill-ewwel dak il-frame. Għax jekk ma tneħħix dak il-frame minn moħħok, mhux se tilgħab il-frame ta' wara. Ġie moħħok importanti li jkun frisk, iżommu frisk, tinsa li żbalji li saru forsi frame ta' qabel, biex inkella ma tkunx ikkonċentrata għall-frame ta' wara. U ħafna drabi naraw li minn frame għal ieħor ikun hemm mhux ħajdilha ċertu għaġla misu jekk min ikun qed jilgħab jibda jeġġieħ kollox tajjeb, u kull boċċa li jkun hemm iddaħħalha fil-pocket frame ma jdumx ħafna biex jinspiċċa. Jekk l-logħba jkun konfident il-plejer, il-frame jaqraħ ftit sekondi. Kun jafxi ċandu jgħamil boċċa wara l-oħra, kun konfidenti l-logħba spiċċa malajr ħafna. Ryan, il-finali, bħan jtek kien hemm momenti fejn it-tim Malti kien minn taħt. Inti minn naħa tiegħek irnexxilek tirbaħ tliet frames, rebħu frame imbagħad kull wieħed Dejan u Alessio. Kif ikun deċiż kemm ħadd ilabu frames kull wieħed? Għax jiġi mis-sekinti, għax tiddeċidu bejnietkom, x'jiġri eżatt? Mela, noħorġu t-tim għandek team home u team away. It-team home ma jinbidilx, ikunu tliet players kull session ta' tliet sessions u t-team away jinbidil. Dakinhar bdejna li Dejan Grek joqgħod l-aħħar player ta' tielet session biex jekk niġu jerba bjerba jilgħab il-finali u l-frame. U Alessio Magro, il-player li joħri ġi bejnietna, u jiena bdejt l-ewwel wieħed biex fit-tieni session u fit-tielet session nilgħab tnej fuq xulxin. Bdejna tnej b'xejn minn fuq, bdejna tajjeb ħafna, u mbagħad spiċċajna ġejna tlieta bit-tnej minn taħt. Minn tlieta bit-tnej minn taħt ħriġt darbtejn jiena fuq xulxin fejn irnexxieli inġib iż-żewġ frames għat-tim Marti biex ġejna erba' bit-tlieta minn fuq, biex imbagħad Alessio Magro warajja ħareġ. Ora baħ l-aħħar frame biex sirna Champions Ewropej. Nowel, anka dal-punt kif jinqasmu ma jinqasmux, inti tkun fi qalbiċċa tax-xogħlija u ma bejnietom tħallihom jiddeċiedu u tara li kollox qed ikkoordinat tajjeb. Le, nitkellmu bejnietna huma Ryan Pizzaro u Dejan Grek għandhom esperjenza iktar minn nifdaqasa ma xi l-ewwel sena tiegħi bħala manager tagħhom. Fim dalgħu tkellimt magħhom, naraw x'inhu l-aħjar, u ddeċidejna jekk kienet l-aħjar soluzzjoni li dajra b'ġiex frames. Fuq xulxin bejt tiru t-telet session, u da jagrek ikun għall-axar decider. Il-Ryan, zgur li dinja esperienza kbira, xanka l-fat li Malta f'din il-kategorija irnexxiela tirbaħ dan il-kampjonat hija xi ħaġa li mhux se jgħid mhux soltu tiġri, għax fil-pool ħafna drabi r-riżultati jiġu. Imma tħossu ċertu pis li meta jerġa' jkun hemm il-kampjonati Ewropej anke jekk forsi ma tkunux intom dan it-titlu wieħed irid jiddefendih. Meta tilgħab għal pajjiżek tilgħab bil-pis tal-pajjiż kollu, tirrepreżenta l-pajjiżek hija xi ħaġa kbira. Taħt il-mija fil-mija tiegħek, tipprova tirbaħ ovvjament u tara l-lob kif jiġi ma l-aqwar taħt il-mija fil-mija tiegħek u jekk il-lob jgħin u tkun tajjeb tista' tiddefendi t-titlu terġa' tirbaħ il-lob. F'titilu semmija Nowel dan il-fatt li intom fil-għodu tidu tmorru għax xogħol normali, fil-għaxija titmur titħarreġ imma trid titħarreġ numru ta' sigħat biex fl-aħħar mill-aħħar tilħaq dan il-livell. Eżatt, u Marta hija daqsxejn jieb sax mhux kif qal Nowel aħna mhux professjonali bħalhom, titmur għax xogħol u trid titrenja ma volja dawn il-punti qed inkontrina, mmorru għax xogħol nitrenja u xorta nilagħbu
nelabu maħħom, għaxa għaw marta u l-ver tajjeb. Tipprofa mill-ħjar li tista, taħt il-100% tijak u tipprofa. Noel, x-futur tara għal dan l-sport f'pajjiżna u anke internazzjonalment. Ilha li xjidher l-suċċessi ġejjin biss forsi anke bħala medja, forsi mhux dejjem nagħtu l-attenzjoni mixtieqa lil dan l-sport. Suċċessi futur hemm sabiħ, futur sabiħ żgur hemm għax plejers żgħar tilgħin, plejers qed jilgħabu barra kif qed lek diġà tmorru barra jilgħabu tournaments internazzjonali, tiġibu riżultati wkoll. Futur sabiħ għal din logħba. Meta tgħid ikun hemm tfal żgħar li jkunu għadhom tilgħin, imma li jkunu parti mill-assoċjazzjoni jew waqt li anke forsi jkunu għaddejjin kompetizzjonijiet oħrajn. Jien naf taraw il xi ħadd li qed jilgħab logħba eċetera u tgħidu ma dan jista' jkun li għandu potenzjal. Bħalissa fl-assoċjazzjoni hemm numru ta' plejers żgħar talent tilgħin jridu jitħarġu iktar ovvjament għandhom żgħaru m'hemm futuru. Ryan, ukoll meta inti tħares lejn il suċċess pereżempju ta' Dejan li issa huwa champion Ewropew, ma rnexxilux veru jiddefendi forsi t-titlu li rebaħ ta' taħt 23 sena, imma min-naħa l-oħra naħseb fl-opinjoni tiegħi rebaħ titlu aħjar. Kemm tgħinek lilek anke forsi personali li tgħid isma' jien xi darba nixtieq nasal sa dak il-livell li nisfida biex anke jien forsi xi darba jew oħra nkun champion Ewropew. Tgħinek għax Dejan huwa bħalna Malti, ġifieri għandu talent eċċezzjonali. U li tista tagħmel titgħallem minn għandu. Titgħallem tara l-logħob li jilgħab, il-konfidenza li għandu. Tgħinek għax ħbieb aħna sew, ġifieri nilagħbu flimkien, ġifieri dejjem flimkien, logħob training, titgħallem minn għandu tistax kif jagħtlek plejer eċċezzjonali u titgħallem biss tista' minn għandu. Noel, anka bħala kompetizzjonijiet oħrajn, x'għandna nistennew issa minn hawn il-qudiem għall-assoċjazzjoni Maltija tal-Pupl? Issa bħalissa s-sena waqt jerġgħu jibdew ir-rankings biex jintgħażel it-tima tazza tad-dinja, daħis il-fottubru l-Irlanda jerġgħu wkoll. Ġifieri anke volja kellek dawn it-timijiet tim rebbieħ kellek ukoll dan il-vi dawk ma jgħoddu xejn għat-tazza tad-dinja li ġejja. Issa jerġgħu jibdew mill-bidu. Jerġgħu jibdew mill-bidu, issa wkoll hemm magħżul Dejan Grek diġà. Intażel ta' d-dinja, għax ħallew ranking, għan Scott Muscat, under 25s, u jibdew li jintażlu bil-mod il-players bil-rankings. U meta għandna nistennew li se jsir tazza ta' d-dinja l-Irlanda? F'Ottubru. U anka dan il-punt illi tkun qed tilgħab away, sa pereżempju għax rajna filmat, anka kif qegħdin naraw hemmhekk, forsi din m'aħniex nisemgħuhom bis-sound, imma ċertu ħanajtek ikollok kif naqbad ngħid, meta tkun qed tilgħab away, bla ma trid u m'intix jgħad f'darek, allura għandek iktar support li forsi ħajkun kontrik. Kemm taffetwhom lill-plejers tagħna il-fatt li inti m'intix qed tilgħab x'imkien miftuħ u allura forsi ma tantx tagħti każ hija ġo post magħluq u qed tisma' kollox. Taffetwa ma n-nies il-grupp li nkunu. Is-support jew it-timijiet Maltin kollha kemm jistgħu nkunu meta jkun qed jilagħbu. Allura li ktejn ukoll biex tippattira għad-distakka n-nies. Ryan, biex nalqu, fejn timmira li tkun? Jien naf 5 snin, 10 snin oħra. Qudiem nipprova nimmira li forsi nkun professjonali, nibqa' nistinka, nitrenja, issa hemm xi tournaments barra mixtutna wkoll ħan itlalhom mal-istess Dejan Grek ukoll. Nipprofaw forsi jgħin il-lob, nkun nilgħab tajjeb barra u forsi l-qudiem nkun plejer professjonali tal-pool. Noel, nalaq bik, kemm huwa diffiċli jew inkella forsi faċli, ma nafx li players bħal Ryan, forsi anke bħal Dejan li jkunu players professjonali. Diffiċli ħad tkun. Hawn Malta mhux vidnielok il-finanzi biex jgħinu sponsors ħafna. Imma kif qal Ryan daw it-tuna mis qed imorru barra internazzjonali tgħinuhom ħafna. Ġifier qed jagħmlu pass tajjeb il-qudiem qed jippruvjaw ħafna fil-logħba, tilgħabu mal professionals u Il-vira jem ċan staje pu li n-nexxu l-għor. Noel Ryan, grazzi ħafna li kontu miħaj dal-għoddu, auguri mil-ġdijt, mux bissa suċċess ta' koman kambat forsi konna ċans nintaqaw ma' Dejan bħala il-ċempjen Ewropew. Nġu fit-tmim l-intervista sportiva, unek l-axar fit minuti ta' TVA jem flimkien ma' Pablo Mario.